Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. L-lum il-Knisja eżies tiċċelebra il-festa ta' San Mattew, Apostlu u kif ukoll Evanġelista. Fil-waqt li kif tafu aħna f'pajjiżna qegħdin niċċelebraw il-jum tal-Indipendenza. Jew naqdu dawn iż-żewġ ċelebrazzjonijiet flimkien. Mattew huwa l-bniedem li laqa il-kelma ta' Kristu, biddel ħajtu u beda jibni ħajtu fuq Kristu. Jew nitolbu anke għal poplu Malti u Awċi biex il-kelma ta' Kristu jaraf jilqaħħa bil-qalb u bil-għajnuna ta' Alla jgħixha. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħedna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Irrid nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ kelinu żammit felu ir-raba' anniversarju mill-mewt tiegħu. Nitolbu. U Alla biħnina li ma bħala oġbok tażel lil San Mattew u minn pubblikan għamiltu apostlu tiegħek. Enna bl-eżempju u it-talb tiegħu biex aħna wkoll jistħoq ilna nimxu warajk, ninaqdu miegħek brabta sħiħa bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesejn, Ħuti. Inħeġġiġkom jien, il-Pruġunier tal-Mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabbirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tasliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u Missier ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, f'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna il-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-Iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom.
Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla, hemm il-deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għaddej minn hemm. Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi. Kien jismu Mattew. Ejja warajja qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif għadda għandu għal-mejda. Ġew bosta pubblikani u midinbin u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u id-dixxiepli tiegħu. Meta raw dan, il-Fariżej qalu lid-dixxiepli: għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin li mgħallem tagħkom? U hu semaħħom u qal: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mela mullu tgħallmu x'jiġifieri ħniena rrid u mhux sagrifiċċju. Għax mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil midinbin. Il-kelma tal-mulej. Ħuti. Il-Vanġelu tal-lum li jitkellem mill-vokazzjoni ta' San Mattew u għal-Vanġelu wkoll li jitkellem mill-vokazzjoni tagħna, tiegħi u tiegħek. L-ewwel qabel kollox, min kien San Mattew? Għaliex il-Fariżej għamlu dik ir-reazzjoni hekk qawwija? Ma ninsewx li San Mattew kien ludi, imma pubblikan. Pubblikan ifisser wieħed minn dawk li huwa ħabib huwa ħaġa waħda mar-Rumani, ma' dawk li qegħdin jasruhom. U mhux biss, talli ħafna minnhom bħalma kien Mattew kien jiġbor it-taxxi minant il-poplu ludi biex jagħtihom lill-ħakkiema. Imma mhux hekk biss. Kienu wkoll minn dak li jiġbru jieħdu il-ħlas tagħhom. U allura kienu jitolbu il-poplu iħallas aktar mill-li suppost. U għal-poplu ludi, il-pubblikani mhux biss huma tradituri imma huma l-akbar midinbin. Jgħaddi Ġesu u jgħidlu biss kelma waħda: ejja warajja. U Mattew, interessanti kif Mattew anqas biss jistaqsih. Dik il-kelma ta' Ġesu ejja warajja tidħol f'qalbu u tbidlu. Mattew ma joqgħodx jgħidlu: u x'ħan niġi nagħmel warajk? U jekk niġi warajk x'se tagħtini? U jekk ħan nitlef ix-xogħol x'se nagħmel? Anzi,
kif rajna hawnhekk f'dan il-Vanġelu jagħmel ikla lil Ġesu u jistieden lil sħabu il-pubblikani, il-midinbin u ilaqqaħħom ma' Ġesu. Kif għedtilkom din hija eżjes l-istorja tagħna. Ħadd minna mhu perfett. Kollha kemm aħna midinbin. Imma dan m'għandux jaqtalna qalbna għax kif qalilna Ġesu jiena ġejt biex insejjaħ mhux lil ġusti iżda lil midinbin. Ejjew nintebħu li aħna għandna bżonn nisimgħu u nilqgħu l-istedina ta' Ġesu. Ejjew nintebħu li Ġesu qed isejħilna biex inqumu minn fuq dak id-dnub li qiegħed irjassarni. Li mhux iħallini nersaq lejh. Ejjew nitolbu l-Ġesu jagħtina kelma li timlilna l-qalbna bil-paċi tiegħu biex nimxu warajh kuljum fil-ħajja tagħna. Anki għalina, kull ġurnata tista' tkun il-waqt li fija il-mulej isejħilna bħalma sejjaħ lil San Mattew biex nikkonvertu. Ejjew nitolbuh u ngħidulu: Mulej, għamel li nisimgħu leħnek. Flimkien mulej għamel għas-saċerdoti sabiex ixandru bil-kelma u bl-eżempju ta' ħajjithom il-ħniena u l-imħabba tiegħek lis-salvana nitolbu. Għal pajjiżna sabiex jgħix dejjem fil-għaqda u isliem nitolbu. Għal dawk li dbejdu minn Alla biex iħossu li l-mulej Ġesu ġien għalihom u qiegħed jistedinhom biex jersqu lejh ħalli jduqu l-imħabba tiegħu nitolbu. Għalina l-koll biex nikbru fl-imħabba tagħna u r-rispett lejn xulxin mingħajr ma niġġudikaw lil xulxin għax aħna l-koll bżonjużi tal-ħniena ta' Alla nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej tkompli tbierek lil pajjiżna f'dan il-jum nazzjonali. Qaddes il-familji Maltin u Għawċin, imlijhom bil-barka tiegħek u għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u l dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Għati lilna li ma websux qalbna għal-leħen ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li ju imsebbaħ u imbierek issa u għal dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u inġeddu it-tifkira ta' San Mattew, inresqu qudiemek mulej it-talb u l-offerti tagħna biex tħares bit-tieba lejn il-Knisja tiegħek li inti qawwejta fil-fidi bil-predikazzjoni tal-Apostli bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewijiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin imqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet,
jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek nħallilkom isliem natikom isliem tijaj la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej, bitqarbina li għammilna, ħadna sem il-ferħ tas salvazzjoni li ħassa Mattew meta laqa għandu għal-mejda lis-Salvatur. Għatina dejjem li nitqawwew b'dan l-ikel imħejji għalina mill-feddejtana li ġien isejjaħ mhux lil-ġusti iżda lil-midinbin għall-indiema bi Kristus Siedna. Oġġu in-nazzjon Malti llum taħt il-bant ta' Omna Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.